Intemm il-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar li kien imqassam fuq 3 ijiem bi spettaklu ta' mużika u lob tan-nar. Dan il-festival ilu jsir 17-il sena. Fil-kompetizzjoni, Rozzi Fireworks mill-Istati Uniti ħadu l-ewwel post, St. Mary Fireworks Factory ta' Ħalaxa jieħdu t-tieni post u Phoenix Fireworks mill-Ingilterra u Martarello mill-Italja ġew fit-tielet u r-raba' post, rispettivament. L-ispettaklu ta' din is-sena reġa' kien mifrux f'Għawdex f'Marsa Xlok u l-aħħar lejl fil-Port il-Kbir il-Belt Valletta. L-attivitajiet ġew fit-tmiemhom b'mur tali tal-ajru flimkien ma' orkestra u mużika live li kienet qiegħda fuq park fuq wiċċ l-ilma fil-port. Bħala parti mill-ispettaklu kien hemm il-kantanti lokali Glenvella u Ember. Intant, numru ta' dilettanti pirotekniċi li tkellmu ma' Net News esprimew id-diżappunt tagħhom li dan l-avveniment sar aktar mużika milli piroteknika. Oħrajn qalulna li għalkemm l-ispettakli kienu sbieħ, donnu ftit qed jingħata spazju lin-nar tradizzjonali Malti u l-kmamar tan-nar lokali.